ħafna letteraturi għandhom id-detective favorit tagħhom. Fil-letteratura tagħna, l-investigatur favorit mal-ġenerazzjonijiet iż-żgħar huwa Irvin Vella, karattru simpatiku maħluq mill-awtur John Bonello. Irvin Vella huwa l-karattru ta' serje l-investigatur virtwali. Huwa żagħżugħ li fl-ewwel ktieb meta l-ewwel darba niltaqgħu miegħu ikollu 19-il sena, spiċċa mill-iskola, qiegħed jistudja biex jilħaq investigatur privat. S'issa qiegħed jagħmel dan il-kors m'università barra minn Malta u sakemm iġib ċertifikati li għandu bżonn biex japplika mal-pulizija, mal-kummissarju tal-pulizija biex tingħatalu il-liċenzja ta' investigatur privat qed jagħmel dawn il-xogħlijiet irqaqżar li jiġu għal idejh taħt l-isem ta' investigatur virtwali. Huwa deskritt bħala investigatur virtwali minħabba li peress li qed m'għandux iċ-ċertifikati u l-liċenzja ta' investigatur privat, ma setax isejjaħ lilu nnifsu investigatur privat. Allura għażel il-kelma virtwali li tfisser bħal xi ħaġa oħra. Logħba bil-kliem. U infatti bidel anke ismu għax huwa ma jkunx jismu Irvin Vella fil-verità u jkun jismu Matteus Vella, imma għax għandu din il-ħaġa li jrid l-affarijiet kollox eżatt biex l-inizjali tiegħu IUV ikunu bħal investigatur virtwali għamilhom biddel ismu Matteus u għamlu Irvin Vella. Id-gemgim tan-nies jitħattu kien donnu gar tal-ħamiem. F'sala tal-pranzu enormi il fuq minn 500 ruħ kienu miġbura 10 madwar imwejjed kbar tondi. Dan kien biss wieħed minn 4 ristoranti simili abbord il-vapur ġdid fjamant li kien qed ibaħħar il-Mediterran fil-vjaġġ inawgurali tiegħu. Id-gemgim naqas u ftit waqaf għal kollox. Hekk kif l-ewwel intfew id-dwal tas-sala. Imbagħad bdiet tindaq mużika naplitana minn speakers moħbin fis-saqaf. Min jeddhom in-nies bdew iċabċbu mar-ritmu ta' funikula. Fl-istess waqt li serbu d-dixxijiet b'xemati fexfxu bdew ħerġin mill-bibien tal-kċina, mollin fuq l-idejn. Il-waiters jitbissmu jkantaw mad-diska serpu wieħed wara l-ieħor minn bejn il-mistednin. Sakemm instemet twerżieqa tant irqiqa li nifdet il-briju kaxkxet l-udjenza. Is-serb tħarbat. Iċ-ċabċib intilef. L-ilħna waqfu jkantaw. Il-mużika baqgħet għaddejja l-ftit waqtiet, imbagħad siktet ukoll. Id-dawl inxtiel minn ġdid. Fis-sala tal-pranzu għad skit stramp waqt li għajnejn kulħadd daru lejn l-unika mistiedna bil-wifqa dak il-ħin. Mara li jibsa sabiħ, bwiċċa mbikkem u jdejja tnejn madwar onqa. Min kien qriba semaħħa tlissem biss żewġ kelmiet. Stella Maris, imbagħad infaqet f'bikja. S'issa fis-serje Irvin Vella investigatur virtwali hemm 6 kotba. L-ewwel ktieb fis-serje huwa il-każ Manduka li fih insibu lil Irvin jinvestiga f'dar fejn jingħad li qed jidher il-ħares. Dan il-ħares qed jipprova jbeżżel iż-żewġ sidien anzjani, żewġ barunessi biex jitilqu minn din id-dar. U ħabiba ta' dawn il-barunessi tqabbad lil Irvin biex jinvestiga biex tara x'qed jiġri insomma. It-tieni każ huwa l-każ ta' serqiet strambi li kien ħareġ sentejn wara l-ewwel wieħed. It-tielet każ huwa l-każ tal-Gżejjer tat-Teżor. Din id-darba ġrajja li teħodna fil-Gżira Tawdex. Ir-raba' każ huwa l-każ Stella Maris, din id-darba skas li jsir kollu kemmu fuq cruise liner waqt li Irvin qiegħed btala mal-familja tiegħu. Imbagħad hemm il-ħames każ, il-każ tal-maħżen il-mitluq li jibda b'Irvin jitlef il-memorja
jinsa kollox kompletament anke li kien sar investigatur jew li qed jistudja biex isir investigatur. U l-iktar każ riċenti li ħriġna il-każ ta' tfajla maħtufa. Bħala kidbiet xi ħaġa li pruvajt nagħmel konxjament huwa li infittex il-klixxejiet tal-ġeneru, ġifieri tal-ġeneru kemm tal-misteri tat-tfal u kemm il-klixxejiet fil-kodba ta' investigazzjoni tal-private eyes, ngħidilhom ta' investigaturi privati. Però mbagħad intihom xejra lokali, ġifieri ndaħħal fihom elementi u karatteristiċi Maltin. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.